Bosta huma dawk fil-lokalità ta' Ħażabbar li qed jistennew l-awtoritajiet jieħdu azzjoni sabiex iċ-ċittadini bejja u dawk kollha li s-filgħodu jiltaqgħu fuq il-monti fil-misraħ ta' Ħażabbar ikunu salvagwardjati. Dan kif ġimgħa wara l-inċident li seta' faċilment kellu konsegwenzi aktar traġiċi fejn 6 persuni spiċċaw intlaqtu minn vettura wara li s-sewwieq tilef il-kontroll tagħha. Diversi jappellaw sabiex parti minn Pjazza San Ġagbu tingħalaq għat-traffiku waqt li jkun hemm il-Monti Armat. Net News żar il-post fejn seħda l-inċident fejn bosta qalulna li triq għandha bżonn tingħalaq b'mod aktar adegwat. Hemm bżonn li tingħalaq. Kunna ta' sebt pers li jkun hawn il-monti hawn tqistiena x'narmaw, ma jkun hemm bżonn li jsiru. X'kien jitlu l-bejja bħalna hemm bżonn li tingħalaq it-triq. Jien kont naħdem fuq il-monti. Liema monti jgħaddu l-karozzi ġafin. Huwa xieraq lill-klijent meta jkun fuq il-monti huwa sejf, jixtri bil-komdità. Sepp hemmhekk għandu jingħalaq, jew naħseb li għandu jingħalaq. Issa jkunx barrier. Jagħmel il-barriers għalija personali u nitfa' pulizija magħhom. Għax it-tabella mhix kulħadd jifhimhom. Kemm meta kien ikun hawn il-Monti Armat, turiq kienet tkun tgħaddi xi waħda ejwa minn hawnhekk. Suppost hemm it-tabelli biex jibqgħu għaddejjin dritti minn hemmhekk. Mhux iduru hekk mal-ġnien. Jgħaddu minn hawnhekk hekk kar. U ġejjin hemm. Imma suppost hemmhekk għandhom it-tabella. Lak li mhijiex daqshekk kienet imma min intraqat mhux qed jgħid bħalna laqqas. Madankollu oħrajn spjegaw illi ma jaqblux li triq tingħalaq kemm minħabba l-konġestjoni ta' traffiku li kapaċi jinħoloq kif ukoll minħabba l-fatt li skont huma dan kien inċident ta' darba minħabba problema li x-xufier jaf ma kellux kontroll fuqha. Talaq it-triq ma tistax talaq it-triq. Għax tkellimna ma' ħut u għalunna rridu jalqu hemmhekk. Iġi minn naħa tiegħek taħseb illi talaq it-triq. Daqskemm hawn karozzi u trafik. Emmin għalenna li m'għandix talaq ħabba trafik. Ma talaq xajt lejlej. L-istorja li rajt kollha jtejru fl-ajru. Għandha bżonn tingħalaq hemm isfel. Ma suppost jagħlaqu. Dik accident kienu ma kienx bil-fors. Kunna ta' sebt hemm bżonn li tingħalaq. Ħabba n-nies ġejjin jixtru. Mhux isib il-karozza jew motur ma saqajku. Għal-stant, il-pressjoni issa tinsab fuq l-awtoritajiet mod partikolari Transport Malta b'din tal-aħħar tispiċċa f'battibek fuq Facebook ma' sindku l-laburista ta' Ħażabbar Jorge Greg.